انسب مانوسكريت تاع ديزوردان اسفو توقف تاعها شي جديد فيه المانوسكريت جايت حفنا ليو جديد جايت حفنا ليو جديد كيف وكل جاتي حفنا انفورماتسيوني دو اشي اسبتي اللي ديجا كنا نفوهم اما كنا جاست جي في رفتيت فتيت انفورماتسيوني نبدأ مشو لابونتو تا ديزوردانيس اني اسسا فيريو مفسوت جايدنا اللي مار الببيوتيكا الفورفانتوني ابونتو ura l-Desoldanis imħabbad bix-xogħol tal-katalogar. Mifsuti għaf hemmhekk. Fil-manuskritt ta' Desoldanis, l-ewwel forsi ta' min jgħid x'inhuda dal-manuskritt, jiġifieri Desoldanis kiteb deskrizzjoni twila mhux ħażin tal-biblioteka tal-oriġini u l-iżvilupp ta' din il-biblioteka li hu kien responsabbli minnha. Dan il-manuskritt lanqas jinsab Malta, jiġifieri l-oriġinal tiegħu dana mhuwiex Malta, qiegħed fil-Biblioteka Komunali ta' Palermo. Once illi dana ġi skopert, għandna issa kopja, ġibt kopja Malta u allura saret jiġifieri traskrizzjoni tiegħu u għandek materjal ta' importanza kbira f'dal-kuntest. Jixħed dawl fuq ix-xogħol ta' disqa' puntu minn dan il-lat li ftit li xejn kien magħruf. Mela, Desoldanis jidħol f'ħafna dettal f'din il-kitba tiegħu dwar xogħlu fil-katalogar tal-kollezzjoni. Isemmi l-volumi differenti ta' katalogar li jagħmel, isemmi s-sistema li juża fil-katalogar. Interessanti ħafna pereżempju kemm jirreferi għal nies illi għadhom sal-lum juża bħala awtoritajiet kbar fejn tidħol ix-xjenza tal-biblioteconomija. Ix-xjenza tal-ikkatalogar, tal-organizzazzjoni tal-kodba, nies bħal Gabriel Nodè, pereżempju, u oħrajn, u din għaturina appuntu kemm Desoldanis kien bdien hemm erudit mhux biss fil-qasam tal-Malti, fil-qasam tal-folklor, fil-diversi aspetti kulturali, imma jidher illi wans illi ħadha l-inkarigu daħal bis-serjetà fih, ra l-awturi l-kbar minhuma sar familjari ma' xogħolhom, ma' sistemi u fil-fatt ħoloq sistema ta' katalogar illi għal żmienha kienet sistema tajba ħafna. Affarijiet oħra li joħorġu mid-deskrizzjoni tiegħu. Per eżempju, id-deskrizzjoni li jagħti Desoldanis issolvi wieħed mill-misteri kbar illi kellna dwar il-Biblioteka Nazzjonali tagħna. Fil-kollezzjoni tagħna sal-lum qatt għandek qatt ta' kodba seklu 16-18 illi dawn kienu kodba projbiti. Illi dawn kienu kodba ibniżla fuq l-indiċi, l-Indeks Librorum Prohibitorum illi kienu projbiti mill-Knisja. Fil-kuntest ta' kizmin, dawk il-kodba laqqas tajt issibhom għand persuna privata, laqqas iżommhom, għastajt jina dak mhux ħanaqrah, laqqas iżommhom ma stajt sewwa, aħseb wara f'kollezzjoni pubblika. U allura dejjem kien hemm dal-misteru imma jekk dina kienet biblioteka ta' membru tal-ordni, jekk dina kienet biblioteka aktar tard pubblika. Fl-1776 saret uffiċjalment il-biblioteka tal-ordni. Allora kif għandek dal-materjal? U dal-materjal daħal appuntu dak iż-żmien, mhux daħal mit-sena wara, illa li x'nafus mill-katalogar eċċetera. U allura din dejjem kienet xi ħaġa li min studja il-kollezzjoni nazzjonali tagħna dejjem ħasbitu dejjem dal-misteru. Fix-xogħol tiegħu Desoldanis din jispjega. U Desoldanis jgħid isma' Deten Sen illi kien il-proprjetarju ta' dil-kollezzjoni u li rrid jiftaħ għall-pubbliku appuntu meta ngħid pubbliku jiġifieri membri tal-ordni Maltin u nies barranin li dak iż-żmien kellek kwantità illi kienu qegħdin Malta wkoll. Deten Sen rrid illi fil-biblioteka il-kodba projbiti jinżammu. Jiġifieri kodba projbiti xorta jkun hemm kopja tagħhom fil-biblioteka. Issa dika biex jagħmilha rrit il-permess ta' Santa Sede, rrit il-permess appuntu dak iż-żmien tal-Kongregazzjoni ta' Sant'Uffizzju Ruma. Deten Sen kiteb lill-Kongregazzjoni ta' Sant'Uffizzju u inatalu il-permess illi dawn il-kodba jinżammu fil-biblioteka. Issa da ma jfissirx illi il-kodba setgħu jinqraw.
għal-preservazzjoni il-kodba jinżammu fil-bibliotek, kif fil-fatt jinżammu u għadhom hemm ħafna minnhom sal-lum. Biex persuna tmur il-biblioteka u tara dawn il-kodba, xorta il-persuna ridet il-licenzja li tara l-kodba projbiti. Imma dik imbagħad kienet ħaġoħra fil-fatt kien hemm sistema fejn bniedem kien japplika u jingħata membri tal-ordni jew Maltin, eċetera, u jingħata din il-licenzja. Sewa. Imma il-fattu illi issa nafu issa għandna spjega minn De Soldanis innifsu dwar kif il-kollezzjoni tagħna fija dan il-materjal tal-letteratura projbita illi ma kienx normali illi kieku kien jinżamm fil-biblioteka tal-ordni. Fija ħafna materjal. Jiġifieri din id-deskrizzjoni li tagħna De Soldanis hija għandha preġu kbir ħafna, għandha preġu kbir ħafna kemm mill-lat ta' De Soldanis il-kontribut tiegħu bħala bibliotekarju illi kif għad ftit li xejn kellna, ftit truf kellna. Hija importanti ħafna wkoll biex sirna nafu iktar dwar l-oriġini li żvilupp l-organizzazzjoni tal-bibliotek li kellha tiżviluppa bħala l-Biblioteka Nazzjonali tagħna tal-lum.